Aċċana għallu li tlaqat ma jista' jkolli. Eksos nitmara li fl-aħħar jiem ingħatat l-aħbar li trattament tal-IVF li kienet ser tagħmel il-ġimgħa d-dieħla. Ftit li xejn kien hemm ċans li jirnexxi għax ġisimha ma reaġixxix tajjeb għat-trattamenti li ngħatat fl-aħħar xhur bitħejjija għall-IVF. Il-mara spjegat kif għal snin twal kemm hi kif ukoll żewġha kienu ilhom is-snin jippruvaw inislu l-ulied. Madankollu ta' kull xahar kienet ħosdiqa ġo qalba, kawża tad-disfatta li kien qiegħed iġib miegħu kull test ta' tqala. Qalet li din il-frustrazzjoni kienet tinħassu kol fi żwieġ tagħha u kien għalhekk li wara ħafna ħsieb hija u żewġha għażlu li jirrikorru għall-IVF. Kontilni minn frar li għadda nħejji ruħi sabiex il-ġimgħa d-dieħla nagħmel l-IVF. B'sensiela ta' trattamenti fosthom pinnoli li kont qiegħda nieħu sabiex inħejji lil ġismi għal dak li kontilni għal snin twal nixtieq li ngħaddi minnu. Dik illi xi darba insirhom. Madankollu spjegat li minkejja dawn l-isforzi kollha li kienet qiegħda tagħmel sabiex issirhom, ftit tal-jemilu saret taf li l-IVF li kienet ser tagħmel il-ġimgħa d-dieħla. Ftit li xejn kien ħajkollha ċans li jirnexxi għax ġisimha ma reaġixxix kif suppost kellu jagħmel. Għadni ma nistax nemmen dak li smajt b'udnejja fl-isptar ripetitivament. Għadni qed inġib quddiem għajnejja l-mument li fih it-tabib ħares fiss lejja u b'ton minn taħt l-irsien informani li għandi persentaġġ żgħir ħafna li jista' jirnexxi l-IVF. Dak il-ħin ħassejt id-dinja ser taqa' fuqi. Fis-subkonxju tiegħi bdejt ngħid li forsi hemm xi żball. Minkejja din l-aħbar, il-mara spjegat li hija provat issaqsi lit-tobba jekk tistax tagħmel tentattiv u tipprova tagħmel it-trattament tal-IVF. Madankollu ġiet informata li jekk tagħmel dan, l-injezzjonijiet li kieku kellha tagħmel fl-IVF jistgħu jikkawżawla tumur. L-unika tama li għad fadalli huwa li nadotta jew insib ruħ altruista li lesta li ġġor it-tarbija tiegħi għal 9 xhur sħaħ. Il-għala għandi niċċaħat mill-insirhom, milli jkolli lil xi ħadd tisejjaħ li mama. Għadni sissa ma nistax naċċetta s-sitwazzjoni li sfajna fiha jien u żewġi. Allura ngħid jien, jekk għadha pitada l-liġi Maltija se tippermetti mezzi oħra alternattivi sabiex ikollna tfal, il-għala ma jistħoqilniex illi nagħmlu użu minnhom u nsiru ġenituri.